It-lita fil-axija l-Prim Ministru Joseph Muscat inaugura investiment ta' 4 miljon euro fil-Lukanda Aurapelis f'San Pawl il-Bahar. Lima investiment kien jikonsisti fi kmamar ġodda u rinnovazzjoni sieħa fil-Lukanda. il direttur managerjali ta' din il-Lukanda Edward Vella għalli li dan l-investiment seta jisir per mezz ta' diversi miżuri li ħaddan il-gvern f'dawn l aħħar tliet snin. Tara xoll ġej ta' xo jieb eh, kontijiet ta' dawl ejnuna u kollu ġveru. La axxol ta' raħġaj t t-investi tri. Il-familja vella fi xsiba t-kompli t-investi f'din din il-lukanda fi xxur li ġejjin. Għet nisperaw li uħroġinna l-permessa l-ġaw solari u san għamlu 350 sodda uħra. Għanna bieċar t-mismana san ħafru għamlu ġaw solari car parks, il Uh, karotza. Vella jinnotaw kol kif il-turizmu zdid brata mux ta' soltu tull dawn laħar Li għansi il-gvern jajn uh, l-lukandira u l kol negozju ħajn uh, investi hu. Uh, unfortunately, years gone by, kena uħabna l-lukandira u għal uh, uġviri l u jviri, mishaxi, uh, irrati naqsu għax għawaks bitċajna naqra wahda tri star u kważi anki l-qas. diskors tiegħu il-Prim Ministru Joseph muskat tenna kif matul l-ewwel ta' din is-sena diġà ġew mal-40 -er turist iżjed meta qabbel mal-istess xhur tas-sena l-oħra. Wa investiment bħal dan u għaprofa ta' kemm is-settur turistiku sejjer tajjeb kif ukoll kif l-inħawi ta' San Pawl il-Baħar minkejja l-potenzjal li għandhom dawn ma ġewx sfruttati sew. Il-Prem-Ministru sosna li s-settur turistiku kienu kol wieħed mill-fatturi li b'ih pajizna irreġistrat kabbir ekonomiku, rekord ta' 6.3%.